Il-Providenza rietet li aħna qegħdin niċċelebraw din il-festa tant għażiża lina fit-tieni anniversarju tal-invażjoni krudila tar-Russja fl-Ukrajna. Sentejn bħallum fl-24 ta' Frar tal-2022. U allura bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl aħna nitolbu għal-kemm dgħajfin bħalma kienu, imma fiduċja kbira fil-qawwa ta' Alla nitolbu għad-don tal-paċi. X'jista' jkun li jwaqqaf lill-umanità mill-qerda kifra ta' xulxin, mill-vittmi innoċenti tal-kefrija tal-umanità. Ma nistax ninsa lill-Palestina, lill-Iżrael, lill-Art Imqazza. Imbirka wkoll mhux biss bil-passi ta' Ġesu, imma bil-preżenza ta' Pawlu. Wara kollox Pawlu bħala ġuvni tgħallem f'riġlejn Gamaliel f'Ġerusalemm. U terra it-toroq tas-Sirja tat-Turkija minn fejn twieled. U għawilt il-Vant Nofsani, mermek ġie l-Apostlu missierna. Imma nitolbu wkoll għall-paċi f'tant ambjenti oħra fid-dinja.